Nikol Elisja u Jahja t minn mijiet t tfal li għandhom bejn 28 snin li wara l-ħin tal-iskola jibbenifikaw mill-proġett blisem ta' ikber mana dan huwa proġett maħsub biex jgħin it-tfal fil-homework u l-istudji tagħhom wara l-ħin tal-iskola filwaqt li jibnu ħiliet u kreattivi ma' tfal oħra. Il-programm ikber magħna bdietu fl-2021 laqda volontarja rikonoxxuta Optimist Club of Malta li tagħmel parti mill-Organizzazzjoni Internazzjonali Optimist. Il-missjoni ewlenija ta' l-organizzazzjoni hija li tassisti l oħrajn f'diversi reġuni madwar id-dinja. Il-proġett ikber qed jiġi bl-aħlas f'diversi lokalitajiet. Niko u Nicole Elisia fi ċentru ta' raħal ġdid u jkunu entuzjasti ħafna biex ċattendu. It-teachers vera album tajba jgħinuni fil-homework u namel ħafna bie pawnek. Teachers jgħinuni ħafna bil-homework u metan l-istijħomek nistan fil laptop L-Optimist Club of Malta joffri lajnuna bil-homework f'ħames lokalitajiet il-ħamrum li msi darħal ġtit, il-Birgu u wissal Marsa. it tfal kolom zewċ sessjoniet fil ġimgħa ta' il-wahda. Aparti mill homework li studenti jihdu sen fil-proġetti u Crafts li jibqaw għaddejjin fil-btajer tas sajf Il-segretarja tal-Optimist Club of Malta Rita Mikallef spiegatilna li dan il-programmu għamiftuħal kullħat kulħat u joffri opportunità unika biex it-tfal ikomplu jkabru l-arfin edukattiv taħħom. Jaqaltilna u koll li l-istudenti jaslu herqanin sabiex jahdmu flimkien u jitalmu minn xurxin. Għanna tfal kulturi differenti, religjoni differenti, pajizi differenti, għallura niprufaw li tfal jintegraw flimkien u jitalmu mill-esperienzi ta' xurxin tkellimna wkoll ma' mill-koordinaturi li b'mod volontarju joffru l-ħin tagħhom biex fl-edukazzjoni ta' dawn it-tfal. Fatt li narom jihdu pjaċir fl-imkien jitħaltu jgħalmu l-xuxin u kol anka lingwi differenti u jihdu pjaċir jgħalmu dik il-kelma jgħu l-xuxin u anka li li jgħalmu. Inni nġi minn deċembru issa, njħu għasafna njħu nittfal li jkunu ferħani u li nejnom u ek xaħġa sabi ħafna li għetna me xaħġa tajja pa soċċeta. Fijak u kolem li huma interessati jew u li ixtu u jajnu l-dart fall bin l kollu man kanam l-om ġedi crafts. U ma kellom kliem ta' tifħira l-dan il-program u appellaw biex oħrajn jattu semon fil-program tal-volontarjat u stqarjaw li din i esperienza unika li timlik b